Segwaċi tal-Kamra Sportiva, segwaċi tal-Liverpool, segwaċi tal-Wolverhampton għax nammelli għaw supporters tal-Wolverhampton u kol segwaċi ta' kull tim ieħor li l-lum il-lejla qed segwu l-programm Mixzone. Nixtieq ngħid u nibqa' ninsisti u naqbel mal-analiżi tiegħi li qed fil-logħba tal-ewwel round li kellna kontra l-Wolverhampton. Il-Wolverhampton ġejna 2-2 ġewwa Anfield magħhom u kontet ukoll fil-kemmtejn tiegħi qosra dwar dik il-logħba li il-Wolves kellhom jgħaddu għax kellhom goll imħassar għal xejn. U nibqa' ngħidha li dak id-draw salva lil Liverpool biex jgħaddu għar-round li jmiss tal-FA Cup. Illum minix ħanieħu fit-tul fl-analiżi tiegħi rajna bidla mill-aħħar logħba minn Jurgen Klopp fejn għamel madwar minn tibdiliet. L-unika players li żamm mill-logħba ta' qabel kontra l-Wolves kienu Konate, u mbagħad daħal u kien hemm ukoll Thiago, Cody Gakpo, u jekk min żball ma nsejtek ma kienx labu Harvey jew le, ma Harvey li qed beda din logħba mal-ewwel kontra Wolves. Kien hemm is-substitute Kelleher, ġifieri nistgħu ngħidu li Alisson tilef postu wkoll. Kien hemm Milner li rajna ħilab fil-logħba tat-defensive midfielder rajna il-Bajatiċ kien ħapost Fabinho fejn rajna l-intensità aktar fin-nofs tal-ground. Waqt il-logħba fin-nofs kien aktar mibdul u rajna aktar Liverpool li nejjem nafu aħna fil-fatt il-kommentatur qalu here's the Liverpool winnow. Rajna wkoll lab il-logħba tiegħu li konna naraw żmien twil u rajna ħamed differenza forsi aktar minn Oxlade-Chamberlain il-Fabio Carvalho. Gakpo lab il-logħba tiegħu aktar ċentrali, Salah kien sostitut fejn daħal fl-aħħar. Ftit minuti l-aħħar 20 minuta minn żball rajna wkoll il-Fabinho fejn ġi bħala sostitut u daħal fil-logħba. Naby Keita li għalija jagħmel logħba tajba ħafna fejn kellu ħafna interceptions, complete passes u chances created, ġifieri nistgħu ngħidu kien hemm ukoll apparti li Stefan Bajic kien wieħed mill-aqwa midfielders, kien hemm ħafna wkoll li faħru lil Naby Keita, kien hemm min qal li Naby Keita kien forsi għandu għadhom naqa' mhux bil-grazzja minħabba raġuni miegħu li dejjem inġed, però nixtieq ngħid ukoll jiena li konna aħna supporters stess li meta Liverpool nefqu 50 miljun fuqu kienu qed jgħidu iġriġi magħna li kellu sfortunat konti Naby Keita, ċansis ma kellux fl-istess mhux għax Jurgen Klopp ma rridx. Il-Jurgen Klopp kien sfortunat ħafna b'dan is-signing fejn rajna Naby Keita dejjem inġed tista' tgħid. Klabb mitlogħba magħna suppost lab xi tliet mitlogħba magħna lab mitlogħba magħna. U tista' tgħid hemm Naby Keita irdu naraw issa l-kemm il-ġnijat huma li aktarx fis-sajf jitlaq tittara x'ħajdeġied il-management sakemm għadu fiċ-ċans li jġeddidlu ħafna mis-supporters nerġa' ngħid mhumiex kuntenti b'Naby Keita. Il-bieraħ rajna go sabiħ ukoll minn barra l-kaxxa ta' Harvey Elliott. Il-bieraħ Harvey Elliott rajni aktar fil-pożizzjoni tiegħu li huwa l-pożizzjoni li Salah. Is-soltu jilgħab fin-nofs forsi għalhekk ma nafx il-potenzjal tiegħu, però l-bieraħ rajna ħafna kemm hu tajjeb Harvey Elliott dik il-pożizzjoni għandu 17 sena u nistgħu ngħidu li qatt naraw ħafna aktar minnu jekk dejjem ma jkun hemmx l-injuries kontrih. Nistgħu ngħidu Harvey Elliott ibati ħafna mill-injuries. Rajna wkoll Stefan Bajic qed tituh ħafna high praise. Jiena nissuġġerixxi li ma jaġluħx, li ma jitfaqx taħt pressure. Ma ninsewx li Stefan Bajic għadu ġej minn injury. Il-bieraħ rajna wkoll li fl-aħħar tal-logħba kellu naqa' problemi fiżiċi wkoll, ġifieri fis-sens li jisu ma felaħx l-intensità tad-90 minuta, ġifri wieħed għandu jkun kawt
b'Stefan Bajatić għalkemm Liverpool nemmen li qed isibu defensive midfielder, għandna defensive midfielder les qudiemna, però dejjem ngħid li għandhom ikunu cautious u joħduha bil-mod. Għalkemm illum stess wara nofsinhar Jurgen Klopp ma skludix li jaf ikonna l-istess midfield ta' logħba jew hemm l-istess players li jistgħu jżommu posthom kontra Chelsea. Chelsea ħanaraw hemm qegħdin fl-istess sitwazzjoni ta' Liverpool fejn iż-żewġ timijiet huma batuti ġifieri ħatkun logħba diffiċli ħafna. Transfers għandna kif konna, ma smajna xejn aktar. Hemm ħafna xnijat fuq l-owners u hekk hux ħajjoħdu full stake jew ħajkunu partners ma' FSG. Dak għadna naraw fil-ġranet li ġejjin, ħadd ma jaf x'inhu jiġri għalkemm nemmen li l-Qatar Investment Authorities li qed jippruvaw jinvestu fil-Liverpool iridu stake kemm jista' jkun kbira u huma aktar timaraw għal full stake għalkemm forsi hemm m'hemmx bil mal-FSG li għadhom xorta jridu jżommu parti mill-klabb, però qabel ma naqta' u nħalli l-Antonello u l-Clayton Ciomba jgħaddu il-kemm time tagħhom wara l-wafqa qasira, jien nibqa' ngħid li Liverpool jieħduha bil-mod dimixxiet li jaqa' biex ibjaw il-klabbs qabel klabbs oħra, l-importanti li jibqa' min jibqa' u jingħaqad ma' min jingħaqad u min forsi jieħu l-klabb għandhom iġibu l-interess l-ewwel klabb tal-Liverpool ġifieri. Illum il-ġurnata m'għandniex fi żminijiet tan-90s dik l-era ta' futbol. Illum il-ġurnata you have to keep up u jkollok tom fuq bħal klabbs oħra. U nixtieq ngħid ukoll qabel ma nagħlaq rajna lil Jurgen Klopp reġa' qed naraw fuq in-naħa tagħna fuq in-naħa l-oħra, qed naraw Jurgen Klopp reġa' jitħaq u jitbissem u jingħaqad mas-supporters forsi huwa żmien diffiċli li kellu. U nisperaw li Liverpool għalkemm kellna rebħa l-bieraħ qatt fadlilna ħafna naħdmu nisperaw li Liverpool jerġgħu jimxu fit-triq it-tajba. Din li nisperaw jimxu jerġa' Liverpool fit-triq it-tajba qed ta' diversi drabi dal-istaġun u nisperaw li jkollna outcome aħjar. Pawza qasira reklami u ansa wara pawza qasira ta' reklami ħajidħlu Clayton Ciomba live u Antonello Abela live bil-reazzjonijiet tagħhom dwar partitissima Inter Milan. Miena passoltu ngħidilkom you'll never walk alone u grazzi tal-segwejtuna. Mela, fl-aħħar wasal dak il-moment il ħafna minnkom kontu qegħdin tistennew. Superkoppa Taljana, Milan xej Inter 3 viżi żgħar u skużawni. Imma minix 100% jekk forsi qed tisimgħu xi tqaħqiegħa l-influenza għadha mhix posta. It-tieni ħaġa jekk tippermettuli llum minix waħdi għaliex għandi mistiedna speċjali illi hija s-Superkoppa li rbaħna għandaw koll l-ċfu f-suwet u blu. Jiġifieri, u t-tielet ħaġa nistidinkom tikkummentaw speċjalment supporters tal-Inter, niddialogaw sew miegħi u sew malli jidħol iċ-Ciomba warajja. Imma please inżommu d-deċenza u inżommu il-livell li huwa tagħna l-interesti. Ma naqgħux il-livelli ta' ħaddieħor. Insomma, qed ngħid għal ħaddieħor għal dawk li ħarġu jinsulentawni wara Juventus Inter biex inkunu ċari.
Nibdew nitkellmu fuq din fuq logħba, x'logħba minna l-aħwa. Jien personalment ma kontx qiegħed nistenna li se nagħmlu logħba fejn letteralment il-daw hija ħasra asfaltajnihom. Jiġifieri, tlieta u tidwira, all right, pruvaw jieħdu l-inizjattiva fit-tieni taqsima, imma hija ngħidu kollox, sinjuri. Irnexxielna nagħmlu nqumu għall-okkażjoni u nagħtu lezzjoni prattikament lil daw u naqdu dmirna u nġibu it-tazza lura f'Milan. U l-ewwel plejer li nixtieq insemmi huwa Edin Dzeko, parentesi oħra l-messaġġi u mbagħad se naqrawhom kollha fl-aħħar malli nagħmlu reazzjoni tiegħi u taċ-ċomba. Edin Dzeko l-ispiċċut illi reġa' gowl assistu l-aħjar plejer tal-logħba. Altro ke spiċċut ħbib tiegħi. U l-gowl sabiħ li jagħmel Lautaro kemm illum irridu ngħidu kollox, ħalli fidejk Clayton biex jitkellem fuq Tomori. Jiġifieri, imma Lautaro għamel gowl ta' champion tad-dinja li hu jiġifieri u kien gowl li prattikament tala il-logħba u anke il-gowl ta' Di Marco kien sabiħ. Il-passaġġ eċċellenti ta' dak l-ispiċċut ta' Dzeko, jiġifieri, u Di Marco fetaħ l-iskor minnhom bdejna nilagħbu biljard futbol, tant konna qed nilagħbu tajjeb, jiġifieri, però rnexxinna nikkontrollaw il-logħba u Simone Inzaghi b'din ir-rebħa tal-lejla daħal fl-istorja tal-futbol Taljan. Il għaliex sar it-tielet coach Taljan illi rebaħ din it-tazza għal 4 darbiet. Ma' Lippi u ma' Capello, voldi bravu Simone Inzaghi illi wkoll irnexxielu jagħmel dan l-achievement. X'għandi xi ngħid iżjed. Grazzi minn qalbi lil kull plejer tat-tim tal-Inter, bl-istaff tekniku b'kollox, il għaliex li tirbaħ tazza minn fuq l-akbar rivali tiegħek hija dejjem xi ħaġa li tinżil li jasel, no hard feelings għal minn supporters Milan still qed iseguna kif ukoll għal sieħbi Clayton. Mista rridu nħarsu l-qudiem, nhar it-tnejn għandna logħba oħra mal-Empoli fejn ser nilagħbu kontra tim illi kapaċi jitina logħba maħna ovvjament irridu l-punti biex inkomplu naqtaw iżjed lill-avversarji tagħna meta tqis li l-Atalanta ħatilab mal-Juventus u l-Lazio ħatilab mal-Milan jekk it-żewġ logħbiet jiġu draw u aħna nirbħu se nkunu gwadanjajna kważi fuq kulħadd. Mela, jiena issa ser nieqaf hawnhekk, inħalli il-mikrofonu fidejn Clayton, iċ-ċomba naf li qegħdin tistennewh. ċomba, fidejk biex tibda il-kummenti tiegħek ħalli mbagħad naqraw il-ħafna messaġġi illi qegħdin nirċievu. Over to you, my friend. Jiena m'għandix xi ngħid li qiegħataw għax qiegħataw. Għax bħalma taf ton m'għandix għalfejn iddeq ngħidha kif tajtuna t-telet gobba tek messaġġ mill-ewwel għatlek ħammu norqod fejt. Fil-verità kont vera tfejt. Mbagħad il-mara stess qalt li qed li ħanagħmel il-video tal-minassa ma teżgħu ħammu norqod. Qed li kif tista' tagħmel il-logħba da ma spiċċax. Qed li kif qed titkellem fuq logħba sal 70 minuta. Qed l rejt ejja ħanerġa' nixgħal. Mbagħad meta ġaltu isni rġajt ikkalmajt u qed ħanagħmel il-live ukoll, ifhimni m'hemm xi tajt. Hija kriżi totali, kriżi illi ilha ġejja ħikolli nammetti mill-friendlies ta' Deċembru li tirbaħ l-dabitnej mal-Lumezzane. Dejtu iwa, tlifna 2 bwet mal-Arsenal ma konniex ħażin, tlifna 4 bwet mal-Liverpool fej kiluna, tlifna ta' tabxej mal-PSV fej kiluna wkoll. Jibda l-kampjonat, 2 bwet ma' Salernitana, sa 82 minuta ma qlajni xut fil-lasta, ma kollox plain sailing. Fi 82 minuta qlajna l-ewwel xut fil-lasta. Bum, 2-1. Is-Salernitana ma tabx xutti, rkotaw xutti u qed nitkellmu fuq żewġ punti oħra m-nasa. Ma ġara xejn. Tiġri kulħadd l-aqwa l-irbaħna. Nabna mar-Roma, kont preżenti f'San Siro, 85 minuta, bil-ballum f'saqajna tista' tgħid.
jasal fis-87 minuta l-ewwel okkażjoni għal Roma tuwal. Jaddu 5 minuti, it-tieni okkażjoni għal Roma 2-2. Tajjeb, tifna żewġ punti. Ma ġarax affarijiet li jiġru sax tilbaħ dejjem. Koppa Italja ma' Torino, tifna web xejn, barra. U huwa Koppa Italja mhux hekk. Ġiet il-logħba mal-Lecce. Nejb xejn minn taħt wara kemm 20 minuta. Jiġi t-tinaf nġibu dro, jiġi Pioli u jgħid ta' mhux il-Milan issa tarawhom fis-Super Cup ti tal-Lecce għaddiet. 20 minuta tnejb xejn għall-Inter. Ma l-affarijiet ma jinbidlux. L-affarijiet ma jinbidlux. Ora, ħanbqgħu nsemmux m'għandniex il-Majnjan, m'għandniex il-Majnjan. X'kien jagħmel fit-tlet gols? F'ta' Di Marco kien jilqgħu. F'ta' Dzeko forsi. F'ta' Dzeko forsi kien idaħħal idu. Għax ta' ħaniprofa ngħidha Truzanu, flok ngħidha kif ngħidha propja, idu taħt ġismu jħallihom. Għaraf għattrajna gowla li idu jħallihom taħt ġismu għab. Nafx tiġi kwadrata na ma naqrek, idu taħt ġismu għab, hekk. Għaraf kif tista' tintefa' hekk, flok tikxef idejk il-barra. Ma dak nafu li jobbaħna għandhom. U t-tielet gol ma se tagħmel xejn laqasu. Difiża eżatt ċiċċolina letteralment fi żmienha, letteralment. Bir-rispett kollu, bib il-belt miftuħ inqas mid-difiża tal-Milan kien. 10 każa u llum m'għandi xejn ngħid li minni li il-kelma ngħidha mhux kontra qalbi ma kontra eżjed. Proset li t-tim rebbieħ għax mhux ħanajt il-min, għax ma toħroġlix bħalma tafu jien anti-Inter u ma neddejjax ngħidha. Barra li jien Milanisti jien anti-Inter il-kontra tiegħek ton ovvjament. Qult hija jien minn għada, inkuflok Pioli, minn għada naqbad frosta u nsawwathom kollha kemm huma. U nsawwat barra Ben-Naser. Illi l-arfa Milan News ta' Tupagelle ta' 5. Lil Ben-Naser ta' 5. L-uniku plejer li iġġielet mal-midfield kollu tal-Inter. L-uniku plejer li ma qabżux darba. 5. Inna ta' 5. Birriti tonat. Nistax nifhem jien minn fej fuq liema bażi jingħata 5 plejer bħal Ben-Naser. Li kien l-uniku plejer nerġa' ngħidha li baqa' sal-aħħar. U Tonali li l-kemm ma xejn, però baqa' jinsisti mat-tim. U plejers oħra m'għandix għalfejn insemmi. Mela Labkier, mela Mr. Pioli's on fire. Għax veru on fire imma on fire għax taħarqu jkollok abtiet bħal-logħba bħallum. Jiġi jgħidlek, irrid nilgħab il-kier għax iridu ċentimetri, qalet ċentimetri. Dzeko skur jabsaqqaħ mhux brasu, mela ċentimetri ngħidu lek ħadd. Go bir-ras minn corner ma ġiex illu. Mela rajt. Kier intażel ħabbek u t-tina ħaġa biex jitfall blanin il-fuq, dartejta minn. F'9 minuta dartejta għalet li taw il-ballon il-fuq. Sewa proset ħafna, Proset ħafna. Kier huwa l-istess bniedem li ħalla l-Barella fl-azzjoni tal-Reċi. Però Kier huwa l-uniku bniedem bil-bajt li għandna li għalmenu wara l-logħba marriet kiet jagħmlu skuża jtifosi. Għalmenu għandu l-bajt jitkellem. Għax jiena li sapporta il-plejers tal-Milan kollha minn għada ma jmorrux id-dar. Ma jmorrux id-dar. Jinsew għal-mara u jinsew it-tfal, ma jinteressanix. Is-supporters ma jistgħux jibqgħu ħalsu daw il-flejjes kbar biex jaraw dak it-tip ta' diżastri li qegħdin jaraw bħalissa. Mingħand iċ-Champions tal-Italja. Tal-isem, b'rispett kollu, tal-isem. Jien Milanis kbir, kulħadd jaf kemm jien Milanis kbir. U jien noqtol għal-jom dan nies. Però qatt qabel illum ma battom jieħduh kollha kemm huma nas kemm għamilt illum. Għax jiena lija prestazzjoni bħal din ma tinżil qatt. L-uniku tazza nistajna neħdu f'staġun. Għaliex? Bħal met diġà Koppa Italja żnobbajnija, karmi għalem imbarazz dik tazza tan-nej, karmi lem ninqalgħu mat-Torino biex isaqgħu anke Napoli mal-Cremonese. U s-semifinali jistgħu jkunu Fiorentina, Torino, Cremonese u Roma. Jekk jgħaddu r-Roma. Flok ir-Roma se kien hemm, flok it-Torino se kien hemm il-Milan. Final kważi ċerta. Semifinal mar-Roma, forsi. Kemm ma tistax tgħid jiġri, għax il-Fiorentina dik it-tazza tħobbhom. Ma qlajna minnha, kampjonat 9 punti. Aħjar naħsbu għar-raba post għax jien nemmel jaqqas ir-raba post issa mhu ċert. Fejn kont naħlef għar-raba post, illum ma naħlifx. L-lum najdek li għandhom iktar ċans il-Roma li jitlu raba minn nitlu. U tkun mux disfatta ta' l-ikbar disfatta. Umbat jiġi il-grande Paolo Maldini u jgħidlek
Mercato, siamo a posto così. Xi siamo a posto così? Meta tara Baħnan, għax bir-rispett kollu Baħnan bħal Junior Messias. Tiġi ġaw nofs, tiġi għas tiġi, għas tiġi ġa toffendija tajdela Messias, tiġi ġaw nofs, Messi biex ma l-eżewx tiġi ġiet. Ignorant daqsa 10,000. Li rejta għamel Di Marco me fuq, biex ma jgħaddix Di Marco. X'ma jgħaddi, ma tax għalfej jiddefendi għax tiġi ġu għandu. Kull marti għamel jinżel bastoni għallu. U Di Marco letteralment kien mitfider, ma kienx defensur. Ma kien hemm bżonn li jinżel fid-difiża. Għax Pioli għallu ħanet falek il-darba ħnan. U ovvjament fil-halftime Pioli għamel l-ikbar bravura, qed nitilfu tnejn b'xejn. Għalfejn biddel il-players, ma tarax, b'xejn qed nitilfu mal-Inter. Qed nagħmlu logħba bħal dik. F'għajnieh l-Onana, kien kienet il-kasħa kienu jisħulu jriħ għax qasmis il-ballu fl-ewwel ħaf. Taqta dak ix-xott tal-jaw. Dizastru, m'hemmx jitajt li f'diżastru. Jekk mhux se jqumu minn hemm, ma nitlux ir-raba. Qed ngħidha ċara, ma nitlux ir-raba. Nistgħu ngħaddu għad-domandi. Mela, qed nara li għandna ħafna messaġġi wkoll, ċomba bel xejn nifhem l-inkazzatura biss mill-kummenti li smajt ma naqbilx miegħek fuq il-telli għarraba post, għal-kem għat jista' jiġri ħafna affarijiet, biss. Biex mi għalfej però. Għax nemmen li in the long run xorta jaf ikolkom xi ħaġa żgħira aħjar minn Roma, tinsix li Roma s'għandhom irridu jilagħbu fl-Ewropa li kelli. Iva, all right, però tinsix li aħna misna mal-Lazio l li mistada kif issemmi għanti stess. Ma nista' nilagħbu b'rispett kollu lejn l-Empoli ta' ħallagħbu mal-Lazio. Veru l-Lazio minn Immobile, però kif qed bħalissa l-Lazio jtuna tliet oħra. Onestament, nhar it-tlieta ħanara l-logħba b'deficit ta' 2 xejn. Mejjed biex naqbad immur naqbel flus il-Lazio skun hemm ġeżgu żewġ gowls. Saret ħaġa normali. Din is-sena sissa fl-2023 minn 4 lobiet li huma salerni tagħna Roma, Lecce, Torino, kullhom 5 minn 5 lobiet rajna il-bellezza ta' wieħed ma' salerni tagħna dejjem Roma, wieħed mat-Toro, 2 mal-Lecce u 3 magħkom. Il-problemi li kellna aħna fuq wara jidher li ħadtuha minnhom. Ħadnihom totalment. Il-tort ovvjament huwa ta' Majnjan, ta' Majnjan fis-sens għax m'għandniex lil Majnjan, però mhux biss. Teo Hernandez l-ewwel wieħed, taf kemm insawtu kieku nista'? Għafal il-wet ta' il-dimunjat, issa xaddet it-tazza tad-dinja għala zobbi. Skużi l-espressjoni, sorry ma ħarġitli. Mela, ħalli nibdaw naraw messaġġi, biss l-ewwel messaġġ li ħanibdaw minn Larkin Zammit fejn qed jgħidlek proset u qed jammirak għal fatt li xorta dert wara telfa. Josef Camilleri, 5 riżultati diżastru, Milan l-Navi affonda, dal-pareġġo tal-Cremonese żewġ dros u telfa umiljanti u ma jasalx il-replacement fil-merkato, ma nafx forsi twieġeb il-Josef. Mela, l-ewwel nett irid ngħid grazzi lil Larkin illi dal-messaġġ ovvjament għax jifhem illi mhix sitwazzjoni sempliċi x'għad jidħol live wara riżultat bħal dak. Stajt kontina, u kont niġi dawwar mill-Milanisti u anke mill-Juventus. Rigward li qed jgħid Josef għandu raġun b'differenza waħda wara d-dra mal-Cremonese kien hemm ir-rebħa mal-Fiorentina. Dik importanti semmu għalli kienet l-aħħar rebħa li rbaħna fl-2022. Però iva, jiena tal-merkato naqbel 100% ma nafx għalfejn ħajibqgħu jgħidu siamo apposta kważi u xi siamo apposta kważi fġieħ il-bambin ta' flok ngħidha kif kont qed ngħidha qabel ta' xi siamo apposta kważi l-Madonna. Meta għandek nerġa' ngħid tiġiġu u nofs mal-lemin il-bankina tiegħu nippreferih 20 darba sal-Emakers però still mhuwiex dak il-plejer u tibqa' ma ġġibx plejer ilna fuq żied sena u nofs ilna fuq żied. Issa ħammaru għalih wara tazza tad-dinja biex jitlobna 8 miljuni paga. Orajt, iċ-Chelsea li ħelsu minnhom 100%. Xi mod iridu jġibu bil-flus li ilhom joħorġu mingħajr ma semmi l-fair play finanzjarju ma mhux nidħol f'dettalji fuq dik. Ovvjament daw iridu jħelsu minnu, però mhux issa tolejt li tidħol għalih. U rridu jekk Majnjan ħajdhom jiena rrid goler, ma rridx nara dal-Madonna jibqa' jilagħbu. Jien stess lestu waslu dak aqqas mal-Furjana ma jilha biex jippreferu l-gowl għandhom il-Furjana. Rispett kollu lejn il-Furjana dejjem, Hekk ovvja, le, mhux qed waqqaċċajt il-Furjana, nista' flok il-Furjana ngħid il-ħibs, il-Belt, Birkirkara, l-Ħamrun u minnu. Daw kollha t-timijiet Maltin hekk jiġi jagħmel provino ta' Taruzano, ħadd ma jużax, jgħidu lu sakin gowler.
Iżjed messaġġi Charles Gauci, go bl-outside tal-Lautaro ikollok il-kuraġġ biex tazzarda tagħmlu. Josef Camilleri hemm bżonn tieħu ċertu players għaliex wara Baħar dak il-kaptan jiena qabad in-naħa l-oħra. Insellem ukoll il-kollega Robert Busuttil li qed jieħu gost isegwi l-programm tagħna llejla. Grazzi Robert tal-li qiegħed issegwina. Larkin Zammit jerġa' Calabria l-fullback fl-Italja. Karl Borċrapa, Teo Hernandez u Leaw u ġiru fej kienu jekk jogħġbok hawnhekk ħadd permetti li ħanejt xi ħaġa jien. Għal darba ħadd waħda minn fuq ġiru u wara li xeba jsawwatni left right and center World Cup inkluża. Għalkemm to be fair. Biex naqbes għal ġiru ma kellux ballu wieħed. X'falla ġiru? Falla ballu? Kellu ballum. Ma kellux torta. Dik ukoll. Fej kien ġiru idur fin-nofs miskin. Leaw fej kien jipprova waħdu jagħmel xi ħaġa. Ma mhix logħba, però l-uniku plejer li prova fl-ewwel ħaf. L-uniku plejer li prova. Teo Hernandez fejn kien jinqaleb max bintu flok ngħidha bil-Malti pur għax qed qabbisili bħalissa. Għandek raġun nippruvaw. Però di ta' ġirur tnejda. Għax ta' prattikament kont espożizzjoni fejn kieku kelli napplika xi ġob kien japplika ġiru kien jieħdu l-iżgur. Nimxu. Josef Camilleri. Li rid biss inkompli rigward Calabria, miskin li tajtlu l-ar fullback tal-Italja leta. Orrajt ma kellux partij tajballum. Ma naqbilx naħseb hemm minn war. Però smani, ma kienx l-ar player illum. Da ngħid li Teo kien ħar minn Calabria reġa'. Naqbel miegħek ukoll, jiena nsemmi l-Tomori wkoll. Le, ma naqbilx miegħek ta'. Żbalja f'ċertu okkażjonijiet, però Tomori kien l-uniku player li salvana mill-inqalgħu tnej oħra speċjalment lejn l-aħħar. Li qed jgħid Charles Gauci ta' l-outstep ta' Lautaro fimni. Qed tirbaħ tnej b'xejn. Ġib ballum biex tipprova talaqa. Ħaddu kif ħadu li ħan nipprova hekk. Irid ikollok il-gazz kieku fit-92 minuta qed titlef fuq biex tipprova ġib id-drop l-outstep. Mhux qed tirbaħ tnej b'xejn. U iwa ħan nippruvaħ u spiċċa ġab go bellezza. Go sabiħ ta'. Ma rridx iwaqqal mertu tal-Lautaro, imma mhux li ngħidu għax irid ikollok il-gazz biex tagħmlu, fimni, ngħid b'xejn taffordi ħa ngħidu hekk. Iżjed messaġġi, Josef Camilleri fuq Southgate inqasmu nikkummentaw iżjed aħjar. Fuq Southgate. Jiġifieri, għax għalilna Southgate kellu raġun fuq 23, nifqu hemm. Għala famoż Josef Camilleri, nifqu hemm Josef. Babba Tomori ma. Naħseb, biss aħjar nifqu hemm fuq Southgate. Għax nibża li nagħmlu xi tgħidha fil-għodu għaddejjin. Mela. Leħija, fl-20 irdu ma xogħol. Eżatt, le. Għana famosa l-Inter kienu superjuri, proset ċomba l-mira għal-fat li ġejt poġġi u ċek biex tiddefendi l-tim li tħobb u ta' mertu l-tim tal-Inter. Lele, minix niddefendi l-tim tijaj, namilta ċara li minix niddefendi l-Milan l-lum. No way! Minix niddefendi l-Milan, jien qed nitkellem ta' frustrat li jien. Minix niddefendihom, ma ħaqhomx niddefendihom l-lum. Kopajt kissa dokumenti li naħseb kulħadd jaqbel miegħu, sew jien sew intu naħseb kulħadd. Li din it-tazza ntlabet frijat kienet żejda. Din il-logħba kellha tintlab. Din il-logħba kellha tintlab fi ground wieħed fl-Istadio Giuseppe Meazza f'Milan, full stop. Bil-forsu. Però ovvjament, here comes the money. Bħal kollox. At worst, fl-Olimpico, imma kif qed jien anka di li s-Super Cup tintlaf nofs staġun, jien din ma nistax għaliha. Is-Super Cup kif kienet sabiħa qabel. Jibda l-kampjonat, jibda l-istaġun kif jagħmlu l-Ingilterra biċ-Charity Shield. Eżatt. L-ewwel logħba tkun is-Super Cup, u mbagħad jibda l-kampjonat. 100% naqbel miegħek. Mela f'nofs staġun, ma f'nofs staġun tista' sorry ma nqala li ċarġer. Mela, inkomplu fiżjed kummenti. Mela, x'kummenti. Josef Camilleri, problemi mill-kbir żejr post-Covid. James Sejdet jaqbel magħna. Naħseb li bħala kummenti tkellimna fuqhom. Andre Paċ, nirringrazzjaw dan naħseb supporter ta' Milan. Nirringrazzja l-Alla li mhux seba' llum ħlisnija ħafif. Seba' le. 5 najdiva. Ma seba' le. Joseph Bringat ċomba il-Apostol Boot imma għax hekk saru jirraġinaw il-klabs Taljani u fuq di għandi teżi li naħseb inti taf biżejjed Joseph. Ġajda paċenzja rġajda?
apposto il-bot imma, għax hekk saru jirraġunaw il-klubs Taljani. Mhux ovvja hija, mhux ovvja nkella lef. Imma ġost ma tix tinsa li l-futbol Taljan hemm il-financial fair play fuq. Eżatt, għax aħna maħniex il-Paris Saint-Germain. Ġek, jew il-Chelsea, issa daħħal il-Chelsea, ta'? Eżatt. Il-Chelsea nefqu 463 miljun u kull ma daħlu 65 mit-transfers, Alla jbierek daw l-400 miljun minn fejn ġew. Issa smajt waħda ġdida, by the way, għalli l-Van Bommel. Inselli għalih, by the way, forsi qed jarana. Il-Van Bommel għalli illi hemm xi klawżola meruni jekk hawn xagħtiha f'jgħidilna fil-kummenti. Domanda tajba l-programm bot għal-għada x'għad ħajkonna rappreżentant ta' Chelsea Supporters Club fil-programm bot taw risposta. Mela semmijielu di, għajdlu veru li jekk tixtri players taħt il-21 sena ma jitlux il-financial fair play? Xila daqat ma fnejt, onestament. Għax allura bir-rispett kollu, jikku flok mal-din jekk veru, jekk immur naqbad 6 li għandhom 18 sena 19. Unġibhom kollha, ħalli jqogħdu mal-primavera. Fakkarni fuq għada fil-għaxija. Mela, Josef Camilleri, Pioli għaw dezerbin wara t-telfa tal-lum? Le. Li nitkellmu fuq Pioli għaw li aħna maħniex il-Lester bir-rispett kollu dak għamluha, Branieri u Chelsea b'Tukel. Mali, xamlu Chelsea minn Tukel. Mill-ħazin għallar. Aħjar, marruar. Le. Pioli non si tokka, sal-axħar ta' season non si tokka. Issa, ek l-axħar tal-istaġun, ma jitħoċ l-ewwel erba' mbatifa Pioli għaw. Imma lissa le. Kif tista' titkellem fuq Pioli għaw ma tatana kampjonat wara 11 sena. Le, non si tokka. Pioli non si tokka. Għalfejn mhux qed jilgħab Kalulu. Illum ma labx ta'. Kalulu dejjem lab. Illum Pioli, spiegajt anke qabel, illum Pioli prefera l-Kjer ħabba li kien twil u ħabba biex jitfa il-long balls mid-difiża għall-attakk, però ma serviċ, u fil-fatt daħal Kalulu mbagħad. Mela, kummenti ieħor li rajt kien minant permett il-ħalli nsibu Christian Bartolo l-priorità li nsibu l-kumpattezza difensiva x'minn hemm tibda s-saħħa ta' kull tim. Kemm konna wara l-5 ġo Bergamo. Noħorġu minn dil-fazi u koll, Clayton. Nemma la noħorġu minna u koll. Kif? Julian Camilleri. Li kontet nejt, għax il-mara għadli li u koll semmet il-kelma Forza Milan. Għal-kem il-lum minix favorijom, pero l-kelma Forza Milan għajda dejjem, ovvjament, dik anka fuq soddot il-mewt nibqa ngħid Forza Milan, dikka bil-fors. Kista kun anka wara. Pero li kont najt, id-difiża hija l-istess difiża tas-sena l-oħra bir-rispett kollu. Qabel kellna l-inġeris, illum m'għandniex. Calabria, Teo, Kalulu u Tomori huma l-istess serva li kien hemm is-sena l-oħra. Allura ta' tabaħnanu l-problema flok ngħidha kif ngħidha s-soltu biss, imma kwa l-problemu biss. Le, taf x'inhija l-problema li badejt Antonio Vitiello. Is-sena l-oħra meta bdejna nirpollob, iż-żewġ mitqibes kienu Tonali u Bennacer veru, u d-diemhom kien jilab Kessi. Inkella Kessi kien jilab flok Bennacer ma' Tonali u d-diemhom kien jilab Krunic. Biex jinizzel it-tim. Ħana u spiċċax ma' nistar Kessi. Ma nodix bi kbira, fammi. Ma nodix bi kbira. Jira li għat izbaljaw. Jekk iġibu li tneħħu l-Brozovic tizbaljaw. Għalija personali. Għax naħseb li hemmhekk intom covered. U post fil-reġista għal-kemm jidher li moglu għalla ma nsemmiex. Fil-fatt kien hemm min qallek biex forsi tina xi kummenti fuq biss. Jiena ħana li kiena fuq plejer qatt ma qdartu. Jiena kien il-favorit tiegħi man Milan kulħadd jaf. Jiena kont naqla tajjir kbir fuq meta ma kienx tajjeb u kulħadd jgħid li kif tibqa' tsemmi. Jiena lija Noglu. Ma nix ngħidha, Noglu huwa plejer enormi. Mhux enormi, huwa plejer tajjeb. Tawa u li swikom ħafna flok Eriksen. U li l-na nibqa' ngħidha li ma ġibniex replacement tiegħu. Għax sija Brahim Diaz, sija De Fantasmer u sija għaglijek tista' semmieħ ma jibdewx miegħu. Ġifieri nitkellem straight, huwa plejer li sallum għadu ma ġiex replaced. Bħalma ma ġiex replaced Kessi. L-aħħar messaġġ minant li ħanaqraw għal-lejla minant ħanasibux Julian Camilleri fejn għalilna ma nafx forsi tibu fansib il-messaġġ jekk forsi tara l-assistenta tal-produzzjoni Xeris Zammit ukoll tista' forsi jekk taraħ qabli. Julian Camilleri. Tista' forsi taqraħħolna għawlu sibtu. Imbarra l-prestazzjoni diżastru da supporter tal-Milan qegħdin nagħmlu żbalji bejn midfield u d-difiża.
Kumment oħra minn. Eżatt dak li kont qed ngħid. In-nuqqas ta' kessi. Illum innotajt ħaġa, mhux innotajt ngħidlek il-verità smajt il-kummentar x'intu waqt il-logħba ħafna drabi prattikament ma tista' taqbad kollox u tittara l-highlights biex tifhem. Il-kummentatur qal illi Tonali u Bennacer jilagħbu kontra Sio. Tonali u Xellug jilagħbu fuq il-lemin, Bennacer u Xellug jilagħbu fuq il-lemin, Tonali u lemin fuq Xellug. Għaliex biex daw imorru mal-lemin. U jiġu favur saħħu. Ok. Mela għandek il-Teo u l-Kalabria jitilgħu ħafna mal-linja. U jibqgħu Kjer u Tomori hawn. Għandek lil Bennacer u Tonali jmorrulek mal-linja biex jiftħu il-linja. U fin-nofs minn ħajmur. Jinżel Brahim Diaz waħdu. Lejaw ħafna drabi meta il-ballun ikun għand it-tim oppost jintefaħ dejġiru. Mela mal-linja għandek żewġ players u għandek żewġ players fin-nofs però fuq l-attakk, però fin-nofs m'għandek il-ħadd. Allura dik hija problema. Ba dik hija problema li tisolvi Pioli bil-rispett kollu. Irid tisolvi Pioli u jekk jara li mhux biżejjed, ikellem lil Maldini, lil Massara, lil Ġeri Kardinali u lill-President Scaroni flimkien ma' Giorgio Fullani u jiddeċiedu il-min ħaġibu. Hemm bżonn iġibu l-players. Kemm bżonn iġibuhom sess. Sewa wis, mela, wasalna biex nagħlqu għal-lejla, l-ewwel grazzi lil ħafna minnkom li segwejtuna, grazzi wkoll lil Clayton tal-sports li għamel biex il-lejla attenda għal din il-live. Grazzi wkoll lill-sponsors uffiċjali ta' dal-programm, The Barber Room, illi ukoll qegħdin jisponsorjaw dan il-programm. Infakrukom illi għada dan il-programm se jkun qiegħed fuq il-YouTube channel tagħna, kif ukoll inħeġġukom biex tidħlu fuq il-YouTube channel ta' Clayton tal-Milanista Maltese fejn hemmhekk ukoll ikollna diversi argumenti relatati mal-Milan imma b'mod ukoll differenti. Jiena jekk ma jinqala xejn narakom għada għal programm Botta u Risposta fejn fih nkunu qed nitkellmu fuq il-futbol Ingliż sakemm nerġgħu niltaqgħu għada fid-9 jiena Antonello Bello ma tfadalni xejn x'ngħidilkom kien ma Clayton żammit li grazzi tal-li segwejtuna, il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb saħħit.